Il-Qorti Kostituzzjonali laqat l-appell imressaq mill-Speaker u biċ-Chairperson tal-PAC u ħassret parti sostanzjali mis-sentenza li kienet ingħatat mill-Qorti Ċivili fit-8 ta' Ottubru tal-2024 fil-kawża imressqa minn Brian Tonna. B'hekk l-ogħla qorti fil-pajjiż ma tatx raġun lill-esponent tal-Partit Laburista Brian Tonna li tilef fil-kawża kostituzzjonali meta qal li fil-PAC kienu miksura id-drittijiet tiegħu għas-silenzju, xi ħaġa li issa ġiet miċħuda bil-qorti. Dak iż-żmien Beppe Feneka-Adami, deputat tal-Partit Nazzjonalista, kien iċ-Chairman tal-PAC filwaqt li l-membri tal-Oppożizzjoni kienu Carola Aquilina u Rajin Kallus. Il-kawża saret mill-Speaker tal-Kamra tad-Deputati, Anġlu Farrugia, u iċ-Chairperson tal-Kumitat Permanenti dwar il-kontijiet pubbliċi. Il-kawża kienet tikkonċerna x-xhieda ta' Brian Tonna quddiem il-PAC f'April u Mejju tal-2021 fil-kuntest tal-investigazzjoni parlamentari dwar ir-rapport tal-Awditur Ġenerali fuq il-kuntratt tal-Power Station tal-Electrogas. Tonna kien sostna li r-ruling moti mill-Speaker fit-19 ta' April tal-2021 u l-gwida għal xhieda quddiem il-Kumitat kissru id-dritt fundamentali tiegħu għal smigħ xieraq u id-dritt għas-silenzju, peress li huwa kien jinstab taħt investigazzjoni kriminali jew f'riskju li jinkrimina lilu nnifsu, xi ħaġa li issa ġiet miċħuda mill-Qorti Kostituzzjonali.